Nselmulkom nilqawkom għas-salmi ta' sbieħ il-jum, illum l-erba ta' tieni ġimgħa tal-Għid imqaddes. Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Il-mulej għam tassew, alleluja. Il-mulej għam tassew, alleluja. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiemu bana taratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Il-mulej għam tassew, alleluja. Għax Alla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Il-mulej għam tassew, alleluja. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Il-mulej għam tassew, alleluja. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Il-mulej għam tassew, alleluja. Għal 40 sena dont nistmellu dan in-nisel u jien għedt qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Il-mulej għam tassew, alleluja. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Il-mulej għam tassew, alleluja. Min ġol qalb tal-belt il-ġdida toħroġ anja ġdida u ħelwa biex mad-dinja kollha xandar il-ferħ kbir tal-Għid ta' Kristu. U lil-jum rebbieħ ta' Ġuda ġif fix-xejn lill-għadu tagħna. Għamm il-mewt u bleħen qawwi sejjaħ lill-mejtin għal-ħajja. U mill-qiegħ tal-art u d-dalma ħarġet ħils għall-priża mjasra marru l-qtajja tal-mifdija wara Kristu s-Sultan tagħhom. Bl-istendar tar-rebħa fidu ġesurat tislim lill-ħlejja. Qaqqat l-art u s-sema u nieda żmien is-saltna ta' missieru. Nitolbuk għalhekk il-barka fuqna l-koll u żommna miegħu ħalli nimxu wrajh bla nifqu sa ma niksbu l-glorja mwieda. Ibqa' ħares dejjem fina ferħilej Ġesu Messija. Kif għal-grazzja rġajt wellitna fil-qawmien seħibtna miegħek. Glorja lilek fir-rebħ tiegħek fuq il-mewt Ġesu setani, mal-Missier u mal-Ispiritu ġih jintradlek issa u dejjem. Amen. Rawk lill-mijiet u Alla għaddejt lill-poplu tiegħek mill-baħar, alleluja. Bleħen qawwi lill-Alla insejjaħ lill-Alla biex jismani. Fid-dieqa tiegħi lill-Sidi nfittex, ma nejjiex bil-lejl nerfa' eidi u nitlob, ma trix taffaraġ qalbi. Niftakar falla u nitniet jienu naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfara għajnejja, jiena mħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien li mgħoddi, niftakar fis-snin ta' qabel. Bil-lejl nitħaddet f'qalbi, naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna sidna, mhux se jibqa' jurina mħabbtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħnien amana, jew ħeba ħnintu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu l-għali tiegħi, li Alla l-għoli biddel emin l-emintu. Mbagħad niftakar femilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb kull ma jint għamilt. Nixtar l-emejjel kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Intalla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb, li turi qawwietek fost il-popli. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek, l-uliet ta' Ġakob u ta' Ġuseppi. Rawk lill-mijiet u Alla, rawk lill-mijiet u twewru, u saqih il-baħar tried. Misħab niżlet ix-xita u smewiet tredu, leħma kullimkien il-beraq tiegħek.
il-ħsejjes tar-rat tiegħek waħda f'waħda. Il-beraq dawwa lid-dinja, tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-baħar, fuq l-ibħra kbar il-mixja tiegħek, u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mexxejt bħal merħla il-poplu tiegħek, bid Mosè u Aaron. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu u issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Rawk lill-mijiet u Alla, għaddejt lill-poplu tiegħek mill-baħar. Alleluja. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja. Alleluja. Qalbi tifraħ fil-mulej, bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd mu qaddis bħal mulej u ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toħdux titkabru iżjed bi klimkom, klim kburi ma joħroġ iżjed minn fomkom. Għax il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila d-dgħajfin. Min kellu bix-xaba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabat. Il-mara bla tfal wildet seba' u l-om ta' bosta wlied tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja. Inniżżel fart l-imwiet u jtella minna. Il-mulej ifaqqar u jani, ibaxxi u jolli wkoll. Iqajjem mitrab lill-imsejken u jerfa' lil-fqir mill-miżbla. Biex mal-kbarat iqedhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma l-kolonni tal-art, fuqhom u qiegħed id-dinja. U jħares il-mixi ta' ħbibu imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej jwerru lil min jieħodha miegħu u fuqu mis-sema iried. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u jqawwi lill-midluk tiegħu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja. Alleluja. Feċċ id-dawl fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Alleluja. Il-mulej jisaltan, ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, issewa u l-ħaq is-sisien ta' tron tiegħu. In-nar jimxi qudiemu u jaqret madwaru l-edewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titried. Bħax-xama jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru ismewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli li jiftaħru biex bijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba l-ġustizzja tiegħek mulej. Għax int mulej inti l-oli, il-fuq mill-art kollha ola ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobgħod il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbibu, jeħlishom minn idejn il-ħżiena. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena l-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Feċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Alleluja. Mill-litra lir-Rumani. Jekk mitna ma' Kristu nemnu li wkoll ngħixu miegħu. Aħna nafu li Kristu qam mill-imwiet biex ma jmutx aktar. Il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu. U miet darba għal dejjem għad-dnub imissa qiegħed jgħix għal Alla. Hekk intom qisu ruħkom mejta għad-dnub imma ħajjin għal Alla marbutin ma' Kristu Ġesu.
Il-mulej għam il-qabar, alleluja, alleluja. Il-mulej għam il-qabar, alleluja, alleluja. Uħaj il-mewt tas-salib għalina. Alleluja, alleluja. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Il-mulej għam il-qabar, alleluja, alleluja. Alla ikħab lid-dinja li tal il-libnu l-wahdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael għaliex ġi jżur jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fil-modi b'fomm il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef fil-Abraham missirna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejlu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubita. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-loli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fi triq ta' slim. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla ekħab lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Alla qajjem il-Kristu għamel li ju jidher lill-Apostli. Fiduċja kbira nitolbuh. Mulej iglorifikana fil-glorja ta' Kristu. U Alla missier id-dawl insejjaħtinna għad-dawl tiegħek tal-aġeb biex niksbu ħniena. Ħallina llum niżikħar u nfaħruk għal don kbir. Ħenna l-familja tal-bnedmin li titħaba tal-ħajja iżjed umana f'din id-dinja. Qawwija bl-ispirtu tiegħek biex it-ħabbrik tagħha jissaffa u jissoda. Għamel minna bnedmin mogħtija għas-servizz tal-proxmu. Jalla l-għajnuna tagħna il-ġnus tal-bnedmin issir offerta li toġbok. Fil-bidu ta' din il-ġurnata nitolbuk timlina bit-tiba tiegħek. Ikun it-tifħir tiegħek il-ferħ tagħna tul il-jum kollu. Tennu flimkien it-talba li l-mulej Ġesu jgħallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Bil-misteru tal-għajt mulej inti ġeddiet in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellu fil-bidu u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għal-ħajja. Aħna winġeddu kull sena it-tifkira ta' dan il-misteru fiċ-ċokontana nitolbu l-ħniena tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh bimħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ġiet mażmin. Ħajr mulej, ħajrni b'mewt ħassar nubna, u tajtna l-ħajja u jisseb fil-qawmin. Finki l-qana biex malek mal-qawma, niksbu r-rebħa f'saltna bla tmiem. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti ejjew nerżqu lejn din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli flimkien nitolbu maħfra lil Alla. Fit-talb tagħna niftakru f'Pawlu Kallejja. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bil-misteru tal-għajt mulej inti ġeddiet in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellu fil-bidu u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għal-ħajja. Aħna winġeddu kull sena it-tifkira ta' dan il-misteru, fiċ-ċokontanna nitolbu l-ħniena tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh bimħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlijin bil-għejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lil poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħalmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjuħ ta' Iżrael u bagħat iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs sibnieh msakkar tajjeb u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien, iżda x'ħin ftaħna ma sibna l-ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu imħassbin fuqhom u fuq x'seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu lill-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu flimkien. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-mulej weġibni u minn kull biża' tiegħi ħelisni. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu.
L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżaw minnu u jaħlisom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħin il-bniedem li jistken fih. Flimkien dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Alleluja. Alla hekk ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, iżda biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan: id-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ekku dan id-diskors li Ġesu jagħmel ma' Nikodemu li ġa tkellimna fuq dawn il-jumejn li għaddew illum ġewwa t-tielet jum. Ġesu jitkellem kemm verament Alla jħobb lill-bniedem, li Alla l-Missier jibgħat lill-ibnu biex kull min jemmen fih jgħid Ġesu stess ikollu l-ħajja ta' dejjem. Ekku din l-imħabba ta' Alla u aħna San Ġwan jgħidilna anke fl-ittri tiegħu li Alla huwa mħabba u min jgħix fl-imħabba jgħix f'Alla. Ekku din l-imħabba li huwa Alla ma żammiex għalih innifsu, imma rid jaqsama u jagħtiha lill-bniedem. U din l-imħabba li qasam u ta' lill-bniedem ta' fil-persuna ta' ibnu stess Ġesu Kristu. Ekku li il-Missier bagħat lill-ibnu biex permezz ta' ibnu isalva lill-bniedem, isalva lid-dinja. Ġesu imbagħad jitkellem ukoll fit-tieni parti tas-silta tal-Vanġelu dwar il-ġudizzju bejn id-dawl u d-dlam. Għandna dejjem dan il-konfront fl-Evanġelju ta' San Ġwan li dawl u dlam. X'inhu d-dawl? Id-dawl huwa Alla, d-dawl huwa dak li l-bniedem li jersaq lejn Alla nnifsu li jagħmel it-tajjeb, li jfittex it-tajjeb. Id-dlam huwa dak li huwa mxebbaħ mal-ħażin. Id-dlam huwa dak li ifittex dak li jaqret permezz tiegħu lill-oħrajn, ikisser lill-oħrajn. Sfortunatament huma affarijiet li narawhom anke fi żmienna llum. Din il-ġlida bejn it-tajjeb u l-ħażin, din il-ġlida kontinwa li għaddejja. Ekku però Ġesu jgħid li fl-aħħar mill-aħħar dan il-ġudizzju prattikament qed jgħidilna dan il-ġudizzju tagħmlu intom. Jekk jiena nagħżel li ngħix fid-dawl, allura ngħix fil-viċinanzi ta' Kristu, qrib ta' Kristu, allura jiena qed niġġudika lili nnifsi biex nersaq lejn Kristu nnifsu allura lejn is-salvazzjoni. Min-naħa l-oħra jekk jiena fil-ħajja tiegħi nagħmel l-għażliet favur id-dlam, favur il-ħażin, favur id-dnub, allura favur ix-xitan nkun qed niġġudika lili nnifsi biex ma nsalvax, ma nersaqx lejn is-salvazzjoni. U allura il-kelma ta' Ġesu llum tenna biex nifhmu kemm Alla lilna jħobbna. Kemm Alla lilna jridna li ngħixu fid-dawl, u meta jiena ngħix fid-dawl ngħix f'Alla. U allura nkun sinjal anke tal-imħabba ta' Alla. Għax jekk Alla ħabni u għenni biex nersaq lejh fid-dawl, allura
jiena rrid inkun dawla l-oħrajn, rrid inħobb lill-oħrajn. Mhux biss lil dawk li jħobbuni kif jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu, forsi l-isfida tiegħi bħala nisrani, l-isfida tagħna bħala nsara, ikun ma li jinħobbu lil kulħadd u min hu mingħajr ma nagħmlu differenzi, mingħajr ma nagħmlu distinzjonijiet. Ekku dan huwa id-dawl li rridu nkunu aħna. Alla il-missier batinna lill-Ibnu Ġesu biex jisalvana, kien huwa id-dawl tal-ħajja tagħna u jekk aħna rridu ngħixu f'Ġesu, jekk aħna rridu nkunu ma' Ġesu, jekk aħna rridu niksbu s-salvazzjoni li Ġesu bimħabba kbira tagħna bħala dak li lilna jħobbna, allura aħna wkoll rridu nkunu dawl għall-oħrajn fil-mod mhux kif nitkellmu, imma fuq kollox fil-mod kif ngħixu. Ekku li jiena ngħix fid-dawl ta' Ġesu ifisser li jiena qed inkun dawl għall-oħrajn, ifisser li jiena qed naqsam mal-oħrajn dik l-istess imħabba li Ġesu li Alla tani fil-ħajja tiegħi, li dik l-imħabba li jiena irċevejt minn Alla għandi l-kapaċità li nagħtiha lill-oħrajn. Jalla din l-imħabba, jalla dan id-dawl li huwa Alla fil-ħajja tagħna, aħna ngħixuh b'eżempju, ngħixuh billi nagħtu lilna nfusna, billi nwasslu lilna nfusna lill-oħrajn sinjal ta' kemm Alla lilna jħobbna. Jekk nitolbu lil Mulej Alla, missier tagħna tas-sema, biex id-dawl li hu tagħna fil-persuna ta' Ġesu jkun id-dawl li jdawwal lill-qalb ta' dawk kollha li imexxuna tal-Knisja, ta' dawk li għaddejjem minn momenti diffiċli, ta' dawk li għaddejjem minn sitwazzjonijiet prekarji llum fil-ħajja tagħhom, tal-morda li qed jitolbu l-għajnuna u l-fejqan fil-ħajja tagħhom. Ekku biex dan id-dawl li hu Kristu ikun dak li saħħaħ fihom u fina il-qawwa ta' kemm Alla lilna jħobbna u nifhmu li Alla lilna qatt ma abbandunana imma li qiegħed magħna. Nitolbu biex il-Mulej li tant iħobbna li ġie biex isalvana ikun dak l-istess Mulej li jisaħħaħ il-fidi tagħna u l-imħabba tagħna mhux biss fih imma anke fl-oħrajn. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Bil-misterju tal-mawlud biti kon nassum fin-natura ta' Kristu, kif jissieħeb magħna fin-natura tagħna. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem il-qana Mulej tagħmek, u milli jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni u lejn ħużut u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sakrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, interessatna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom u miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il fuq, nerfawhom lejn il-Mulej, niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna, hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna
li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu aħna lkoll qomna għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bilena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja waqt li tennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u bixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jinna jnieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ttaqaf nimħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario, miegħi mingħajr ma jistoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilinna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Umtalla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Franġisku l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien issa nitolbu it-talba li l-mulej Ġesu jallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħen dawk li ma mistidna għal din l-ikla tiegħu. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu. Jħarisni għal-ħajja. Semmo friġ l-altar tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġiħli jistħoqlok hawnatu. Flimkien ngħidu it-talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.